Cyrus Sanger qed jgħid li kien hemm persekuzzjoni politika wara l-każ tiegħu, inti tibekkja din il-claim li qed jagħmel? Il-fatt huwa li meta huwa ddeċieda li jitlaq il-Partit Nazzjonalista biex ġie dan il-moviment daqqa waħda arrestaw il-missieru, persekuzzjoni familjari, każijiet. Jiġifieri naħseb in-nies jistgħu jagħmlu l-istess konklużjoni fil-verità. Però reat sar u nstab ħati tiegħu, ġifieri rati l-pulizija għamlu ħażin li proċedew kontri. Ngħidlek kien hemm ħafna kombinazzjonijiet eżatt kif telaq min-naħa ma nagħmel l-ebda ġudizzju fuq il-pulizija fuq il-qrat, ma eżatt kif telaq mill-Partit Nazzjonalista dew jfittxu dawn il-każijiet. Jiġri d-deċiżjoni tal-qorti hija żbaljata jew le? Ma nikkummentax wara d-deċiżjoni tal-qorti. Min ħada d-deċiżjoni li ma jikkontestax l-elezzjoni u jew inti? Inti għalfejn ma nklux pressjoni biex għandek kandidat li nstab ħati u nafta sentenza ta' sentej sospiżi. Kandidati tagħna rġiel jafu x'għandu jsir u ħadd deċiżjoni tajba. Kellim tu inti bil-berħollu? Ovvjament li tkellimna. Grazzi. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek ta' ma ħajġ il-każ? Però inti aċċettajtu bħala kandidat kellu l-każ. Kellu l-każ pendenti diġà. M'għandux jaqsam issa kien hemm id-deċiżjoni min-naħa tal-Qorti tal-Appell. Però ħadd deċiżjoni mhux intu xejn. Mela, l-irġulija ħadan hemmhekk.